Kienu mill-inqas min jal-kazi fejn l-Auditur Ġenerali ma sabx dokumentazzjoni jew ftehim bil-miktub li ġustifikaw ħlas ta' 760,000 euro mill-Ministeru tal-Affarijiet Rurali u tal-Ambjent immexxi minn George Pullicino. L-Auditur Ġenerali ma sabx dokumentazzjoni dwar servizzi ta' konsulenza fuq il-proġett tal-inċeneratur tal-biċċerija li għalih tħallsu kważi 480,000 euro. Fil-Ministeru ta' George Pullicino ma teżisti l-ebda dokumentazzjoni dwar ħlas li sar ta' 60,000 euro fuq perjodu ta' sentejn lill-kumpanija li provdiet servizz ta' konsulenza. L-Uffiċċju tal-Awditur ġibed l-attenzjoni nuqqas ta' informazzjoni li teżisti dwar loti ta' kuntratt għal provvediment ta' skips fil-Pitkalija. Minn flok ħarġet sejħa l-tenders saru sejħa l-quotations. Fil-Ministeru iżda ma teżisti l-ebda informazzjoni dwar dawk li tefgħu l-quotation tagħhom wis anqas ir-rati li tefgħu. Minkejja li ma jeżisti l-ebda ftehim bil-miktub dwar il-kuntratt tal-iskibs fil-Pitkalija fuq u bejn l-2006 u l-2008 tħallsu 100,000 euro. L-istess storja repetit ruħa fil-każ ta' konsulenzi motija minn periti dwar xogħol fuq il-biċċerija fejn hawnhekk tħallsu 33,000 euro. Anke fil-każ ta' kiri ta' forklifter u damper fejn tħallsu 45,000 euro ma nstab ebda ftehim bil-miktub. Fil-Ministeru ta' George Pullicino ma teżisti l-ebda dokumentazzjoni dwar ħlas li sar ta' 18,000 euro għal konsulenza dwar il-proġett ta' ċentru għall-ħarsien tal-annimali ftaqali. Ħlas ieħor ta' 14,000 euro għal konsulenza dwar il-proġett tal-park ta' Xoplaġin u ħlas ta' 11,000 euro għal konsulenza dwar il-proġett ta' Salini. F'numru ta' każi separat il-Ministeru tal-Affarijiet Rurali baqa' jagħmel ħlasijiet fuq kuntratti li kienu jilhom żmien twil li jalqu. Fost l-oħrajn bejn l-2007 u l-2008 tħallsu 170,000 euro fuq kuntratt marbut mal-biċċerija dan minkejja li l-kuntratt kien għalaq fl-2006. Sal-2008 baqgħu jsiru ħlasijiet fuq kuntratt tal-pixkerija li kien ilu 4 snin magħluq u fuq kuntratt għall-biċċerija li kien ilu sentejn magħluq, ħlasijiet li ammontaw għal 68,000 euro. L-Awditur Ġenerali wissal il-Ministeru ta' Pullicino biex jiġu rispettat il-prattiċi ta' tmexxija tajba għal kull servizz li jingħata jrid ikun hemm ftehim bil-miktub. Fl-isħar ix-xogħol l-Awditur sab kif il-Ministeru ma ħareġ ebda riċevuta tal-VAT tal-numru ta' ħlasijiet li jaqbżu 60,000 euro, nuqqas li dwaru ma sar l-ebda rapport mad-Diviżjoni tal-VAT.